Simon Busuttil kien oriġinali fil-gideb iżda f'ħajjet in-nies kien nieqessew mill-innovazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, il-kandidat Jean-Claude Mikallef innota kif il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista jirrifletti l-inkompetenza tal-istess partit li ħela 4 snin f'attakki. Mhux biss mhuwiex preparat biex imexxi kampanja iżda għar minn hekk mhuwiex preparat biex imexxi lil pajjiżna. Lil Simon Busuttil nafu illi huwa immexxi mill-lejra, mill-ħdura u mill-mibeda, forsi iktar minn ħadd ieħor nista' ngħid jien minn dak illi kont ngħaddi minnu. Iżda illum permezz tal-manifest tal-Partit Nazzjonalista stess wieħed għandu ċertifikat ċar tal-inkompetenza illi għandu Simon Busuttil. Il-kandidat Glenn Bedingfield innota kif ħafna mill-proposti fil-manifest elettorali huma ikkupjati mill-manifest innifsu u proposti li twettqu minn Gvern Laburista bħal dawk fil-qasam ta' persuni b'diżabilità. Proposti li jpoġġu f'riskju dak miksub fl-aħħar 4 snin u proposti li saħansitra huma miktuba darbtejn. Manifest li juri konfużjoni għal Bedingfield b'kuntrast mal-viżjoni ċara tal-Partit Laburista. Dan huwa manifest ta' koalizzjoni ta' kaos, ta' koalizzjoni ta' konfużjoni, mibni ikkopjat, mibni fuq ix-xejn, jiena inkun lest illi nażel il-Malta, ma nippreferi nażel il-Malta ta' Joseph Muscat illi hija mibnija fuq il-ġid u mhijiex mibnija fuq il-gideb u mhijiex mibnija fuq il-kalunji, mhijiex mibnija fuq l-attakki personali. Malta fejn kun taf li jkollok Prim Ministru illi bih ikollok moħħok mistrieħ. Fil-konferenza l-Ministru Carmelo Abela temm b'appell għall-elettorat biex jaraf li l-koalizzjoni ta' konfużjoni mhux biss tkun teddida għal pajjiż iżda għall-aspett finanzjarju. Ma nistgħux nieħdu riskju ma' xi ħadd li qed jitfa' proposti biex jipprova jogħġob il kulħadd, però jista' jitfa' l-pajjiż verament gażdawn għal ġolħajt kif kien qalilna 4 snin ilu Simon Busuttil bil-proposti tiegħu li mhumiex kosti u mhumiex proposti serji.